Il-Prim Ministru Robert Abela żar ix-xogħol artistiku li tellaw id-dilettanti tal-Karnival b'għad ta' installazzjonijiet u karrijiet li tpoġġew madwar it-toroq tal-Belt. Il-Prim Ministru nnota kif id-dilettanti u l-artisti tal-Karnival xorta waħda esprimew it-talent artistiku tagħhom sabiex il-familji Maltin wawċin setgħu igawdu kif jistgħu l-ilwien spettakolari li joffri il-Karnival Malti. Apparti l-installazzjonijiet madwar il-Belt, il-Prim Ministru flimkien mal-Ministru għall-Arti José Herrera żaru wkoll wirja ta' kostumi mill-isbaħ fi spazju kreattiv. Dr. Abela stqar li l-Gvern huwa impenjat li jibqa' joffri l-għajnuna meħtieġa sabiex minn sena l sena l-Karnival Malti jibqa' jissaħħaħ u jkun ta' attrazzjoni kemm għall-Maltin u anki għat-turisti. Il-Ministru José Herrera qal jinsab kuntent ħafna li għal sena oħra minkejja l-pandemija u restrizzjonijiet li ġabet magħha xorta qed jirnexxinna nislu tbissima fuq wiċċ dawk kollha li jgħaddu minn fejn xi struttura karnivaleska li tpoġġiet madwar pajjiżna. Min-naħa tiegħu d-direttur artistiku tal-Karnival Jason Busuttil qal li minkejja restrizzjonijiet huma fis-seħħ jinsab sodisfatt bil-mod ta' kif in-nies żaru l-Belt u gawdew mill-wirjiet li kienu esibiti. Is-Sur Busuttil ringrazzja lill-Gvern tal-għajnuna finanzjarju u l-investiment sostanzjali li dejjem ingħata lill Festivals Malta sabiex torganizza festi tal-aqwa kwalità.